Sal-aħħar ta' din is-sena mistenni jkun lest ix-xogħol ta' restawr fuq il-Kappella tal-Mirakli f'Ħallija li nbniet fl-1660, però ingħatat l-isem ta' Kappella tal-Mirakli fl-1743 meta jingħad li nstab dmugħ fuq wiċċ il-Madonna li tinsab impittra f'inkwadru mal-ġenb tal-artal. L-għada li ġara dan kien seħħ terremot b'saħħtu fl-inħawi ta' Ħallija u l-istorja tgħid li b'miraklu ma ħallix vittmi. Il-perit ta' dan il-proġett Jean Frendo fissret kif ir-restawr beda fi frar li għadda u żiedet li bħal f'okkażjonijiet oħra ma naqsux is-sejbiet ġodda. Hemm graffiti ta' xini fuq faċċata minnhom li nimmaġinaw li jista' jkun tkun bħala ringrazzjament il-Madonna tal-li ġew minn barra qawwin sħaħ minn fuq il-baħar. Il-perit spjegat li l-ħtieġa għal dan ir-restawr kienet imminenti għaliex il-ħsara setet kienet kbira. Il-kappella kienet ilha naqra mitluqa minn barra, kien hemm diversi ħsarat speċjalment in-naħa t'isfel, ġebel immermer, fili miftuħin, anke in ġenerali il-fili kważi kollha il-materjal li bih kienu mimlin il-fili kien deterjorat, kien hemm ixquq u bekk jista' jidħol l-ilma u jagħmel ħsara l-kappella. Meta żar dawn ix-xogħlijiet il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li lan tar-restawr u li fil-waqt li jitħarsu postijiet storiċi jissaħħaħ il-wirt kulturali tagħna bħala poplu. Bonnici qal li bħalissa d-direttorat tar-restawr huwa impenjat b'xogħlijiet ta' restawr oħra fuq diversi proġetti. Fosthom fuq il-faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan, dar 8 ta' Settembru fil-Birgu u l-Kappella tad-Duluri.